Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wassal messaġġ b'saħħtu favur iż-żgħażagħ u l-istudenti sabiex ikollhom l-opportunitajiet kollha li jaspiraw għalihom fil-waqt li naraw Ewropa aħjar li timxi l qudiem. Da qalu fil-laqgħa tal-Kunsill tal-European Democratic Students l-EDS li saret fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista fejn fis-sigħat li ġejjin mistennija jiġu eletti 11 membru b'waħda mill-kandidati tkun iż-żagħżugħa Maltija Xajer Riolo. Bernard Grech wiegħed li huma dejjem se jsibu lill-Partit Nazzjonalista warajhom biex jitihom is-sapport meħtieġ kemm għal din laqda u anke l-organizzazzjonijiet oħra li jaħdmu favur Ewropa aħjar. Dan fil-waqt li fakkar li kull membru huwa mexxej favur is-sewwa u bekk m'għandhomx jitilfu l-opportunità li jassiguraw li kull żagħżugħ u żagħżugħa ikollhom id-drittijiet kollha sabiex tkun tista' taspira u tasal fejn tixtieq. Dan favur Ewropa iktar maquda f'kull aspett. L-EDS taħdem biex tippromuovi Ewropa ħielsa demokratika u maquda permezz ta' mobilità akbar tal-istudenti u politika edukattiva kompromessiva madwar il-kontinent. L-istudenti demokratiċi Ewropej dejjem kienu fuq quddiem fl-integrazzjoni fil-ġlida għal frontieri miftuħa l-Ewropa maquda u dibattitu Ewropew fil-politika Ewropea. L-EDS hija l-akbar għaqda taż-żgħażagħ fl-Ewropa kif ukoll parti mill-Partit Ewropew, il-Partit Popolari Ewropew. L-għaqda kienet ġiet imwaqfa fi Vienna fl-1961 mingħata ta' studenti fejn l-iskop tagħha hu li tirrappreżenta l-ħtiġijiet ta' miljuni ta' studenti u żgħażagħ minn madwar 33 pajjiż fl-Ewropa. Għal dawn l-aħħar snin kien propju Beppe Gallagher li serva bħala chairman tal-EDS, l-istess persuna li tokkupa wkoll il-pożizzjoni ta' Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista. Fost il-kandidati għal Viċi President hemm iż-żagħżugħa Maltija Xajer Riolo ta' 22 sena li ġiet nominata mill-Laqda Studenti Demokristjani Maltin.